Fibromyalgia kelma li għal uħud tfisser uġigħ kbir fil-muskoli f'partijiet differenti tal-ġisem. Il-Maltin li batu b'din il-kundizzjoni affaċċjaw diversi sfidi, speċjalment minħabba nuqqas informazzjoni u appoġġ. Kien għalhekk is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn inawgura klinika fiċ-Ċentru tas-Saħħa fil-Furjana, klinika li se tagħti attenzjoni aħjar lil dawn il-pazjenti. Dan kien possibbli wara li d-Dipartiment tas-Saħħa rikonoxxa l-fibromyalgia bħala marda kronika. Il-klinika se titmexxa minn tobba mħarġa taħt is-supervizjoni ta' konsulenti ta' rewmatoloġija, dan biex toffri appoġġ li jaffaċilita ħajjet il-pazjenti. Għal-President tal-Assoċjazzjoni tal-Fibromyalgia Rude Bono, il-klinika li tantx taqu issa saret realtà. Aħna ninsabu kuntenti ħafna b'din il-Fibromyalgia Clinic bħala NGO, ħdimna ħafna sentej sħaħ. Il-membri tal-board tagħna kollha ħadmu fl-inizjattiva tal-Gvern għal dan il-Working Party. Plan tagħna hu li l-pazjent jiggwadanja, jibbenefika u permezz ta' hekk il-ħajja tiegħu tmur quddiem. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fearn esprima l-gratitudni tiegħu lejn tim id-dedikat ta' nies li ħadmu fuq dan il-proġett. Żied jgħid kif il-klinika mhux l-unika għajnuna li qed tingħata lill-pazjenti, iżda wkoll il-pazjenti qed igawdu minn mediċini b'xejn. Llum infatti għedna minn madwar sena u nofs li bdejna nagħtu l-mediċini fuq ix-Schedule 5 u l-kartuna safra lin-nies li jbatu bil-fibromyalgia u proprju għal dawn il-ġranet bdejna klinika ġdida għall-pazjenti li jbatu bil-fibromyalgia bi speċjalisti li jkunu qegħdin jaraw dawn il-pazjenti. Dana ifisser il-Gvern qiegħed jaraf li l-pazjenti li jbatu din il-kondizzjoni u qiegħed jagħmel l-almu tiegħu biex jgħinhom fl-aħjar mod possibbli. Il-klinika tal-Fibromyalgia fiċ-Ċentru tas-Saħħa tal-Furjana se tibda tkun miftuħa nhar ta' ġimgħa wara nofsinhar. Il-ħsibu li l-kliniċi speċjalizzati tal-fibromyalgia jkunu jistgħu jitwaffqu f'ċentri tas-saħħa oħra.